Udjenza Ġenerali tal-Papa Franġisku l-Erbgħa 22 ta' Ġunju 2022. Cari fratelli e sorelle, benvenuti. Eżis ħuti. Merħba u l-għodwa tajba. Fil-mixja tal-katekeżi tagħna fuq ix-xjuħija, illum ejjew nimmeditaw fuq id-dialogu bejn Kristu l-Xoxt u Pietru fit-tmiem il-Vanġelu ta' Ġwanni. U dialogu kommoventi li minnu toħroġ l-imħabba kollha ta' Ġesu għad-dixxipli tiegħu u anki l-umanità sublimi ta' relazzjoni tiegħu magħhom, b'mod partikolari ma' Pietru. Relazzjoni ta' ħlewwa imma mhux vojta, diretta, qawwija, ħielsa, miftuħa. Relazzjoni umana u fil-verità. Hekk il-Vanġelu ta' Ġwanni, hekk spiritwali, hekk koli, jagħlaq b'talba emozzjonanti u b'offerta ta' mħabba bejn Ġesu u Pietru li tintiseġ bin-naturalezza kollha waqt diskussjoni bejniethom. L-Evanġelista jwissina u qed jagħti xhieda tal-verità tal-fatti u fihom li għandna nfittxu l-verità. Nistgħu nistaqsu lilna nfusna, aħna kapaċi nħarsu l-ispirtu ta' din ir-relazzjoni ta' Ġesu mad-dixxipli skont dak l-istil hekk miftuħ, hekk ċar, hekk dirett, hekk umanament reali? Kif inhi r-relazzjoni tagħna ma' Ġesu? Hija hekk bħal dik tal-Apostli miegħu? Maħniex forsi spiss ittentati nagħlqu x-xhieda tal-Vanġelu fil-fost ta' rivelazzjoni kollha zokkor li magħha nżidu l-qima tagħna skont iċ-ċirkustanza? Dan l-atteġġjament li jidher rispett fir-realtà jbedna mill-veru Ġesu u jsir saħħansitra okkażjoni għal mixja ta' fidi astratta ħafna, awtoreferenzjali ħafna, mondana ħafna, li mhijiex it-triq ta' Ġesu. Ġesu huwa l-verb ta' Alla magħmul bniedem u hu jġib ruħu ta' bniedem u jkellimna ta' bniedem, Alla bniedem. B'din il-ħlewwa, b'din il-ħbiberija, b'din il-qrubija. Ġesu mhuwiex dik ix-xbija ta' zokkor li naraw fis-santi, le. Ġesu jħokk magħna minkeb ma' minkeb, huwa qrib tagħna. Tul id-diskussjoni ta' Ġesu ma' Pietru, insibu żewġ passaġġi li jolqtu preċiżament ix-xjuħija u l-firxa ta' żmien, iż-żmien tax-xhieda, iż-żmien tal-ħajja. L-ewwel pass hu t-twissija ta' Ġesu lil Pietru. Meta kont żagħżugħ kont tagħmel dak li trid. Meta tixjieħ ma tibqax sit tiegħek innifsek u ta' ħajtek. Ħudu lili li jkolli noqgħod f'siġġu tar-roti, Imma ekku, il-ħajja hija hekk. Ma xjuħija jitfaċċa dan il-mard kollu u rridu naċċettaw kif jiġi, le? Ma għadx għandna s-saħħa ta' meta konna żgħar. U anki x-xhieda tiegħek, jgħid Ġesu, timxi ma' din id-djufija. Int trid tkun xhud ta' Ġesu anki fid-djufija, fil-mard u fil-mewt. Hemm silta sabiħa ta' Sant Injazzju ta' Loyola li tgħid hekk. Bħal fil-ħajja, fil-mewt ukoll irridu nagħtu xhieda li aħna dixxipli ta' Ġesu. Tmiem ħajjitna għandu jkun wieħed ta' dixxipli ta' Ġesu. Għax il-mulej jkellimna dejjem skont l-età li għandna. L-Evanġelista jżid il-kumment tiegħu u jfisser li Ġesu kien qed jalludi għall-ogħla xhieda, dik tal-martirju u tal-mewt. Imma nistgħu nifhmu tajjeb mod iżjed ġenerali is-sens ta' din it-twissija. Is-sekwela tiegħek għandha titgħallem tħalli tmexxiha u taġina d-djufija tiegħek, l-impotenza tiegħek, id-dipendenza tiegħek fuq l-oħrajn, saħħansitra meta tiġi biex tilbes, biex timxi. Imment, ejja warajja.
Il-mixja wara Ġesu dejjem mixja l quddiem. Sew meta wieħed hu f'saħħtu, sew meta mhux. Sew meta wieħed jista' jimxi waħdu fiżikament u sew meta ma jistax. Imma li nimxu wara Ġesu hu l-importanti. Nimxu wara Ġesu dejjem, pass pass, bil-ġirja, bil-mod, fis-siġġu tar-roti, imma dejjem nimxu warajh. L-erf tad-dixxipulat għandu jsib it-triq biex jibqa' dejjem fl-istqarrija tal-fidi tiegħu. Hekk iwieġeb Pietru, mulej, int taf li nħobbok. Imqar fil-kundizzjonijiet limitati ta' djufija u ta' xjuħija. Jien nieħu gost inħares f'għajnejn l-anzjani meta nitkellem magħhom. Għandhom dawk l-għajnejn jixelu, dawk l-għajnejn li jkellmuk iżjed mill-kliem, ix-xhieda ta' ħajja. U dan hu s-sabiħ, jeħtieġ nikkonservawh sal-aħħar, nimxu wara Ġesu b'dan il-mod, mimlijin ħajja. Dan il-kollokju bejn Ġesu u Pietru fih tagħlim prezzjuż għad-dixxipli kollha, għalina l-koll li nemmnu. U anki għall-anzjani kollha, nitalmu mid-djufija tagħna kif nesprimu l-koerenza tax-xhieda tagħna ta' ħajja fil-kundizzjonijiet ta' ħajja fdata fil-wisa f'idejn l-oħrajn, dipendenti bil-kbir fuq l-inizjattiva tal-oħrajn. Bil-mart, bix-xjuħija d-dipendenza tikber u ma nibqgħux nagħmlu kollox waħedna bħal qabel. Tikber id-dipendenza fuq l-oħrajn u hemm ukoll timmatura l-fidi. Hemm ukoll hemm Ġesu magħna, hemm ukoll igelgel dak l-għana tal-fidi mejxa tajjeb fit-triq tal-ħajja. Imma jenħtieġ nistaqsu mill-ġdid lilna nfusna. Għandna spiritwalità li tassew kapaċi taqra l-istaġun, illum twil u mifrux, ta' dan iż-żmien tad-djufija tagħna fdata f'idejn l-oħrajn, iktar milli f'idejn is-seta tal-awtonomija tagħna. Kif nistgħu nibqgħu fidili lejn il-mixja li għexna, lejn l-imħabba mweda, lejn il-ġustizzja li fittixna fi żmien meta kienet kellna ħila ikbar ta' inizjattiva, issa f'dan iż-żmien tad-djufija, fi żmien tad-dipendenza, tat-tluq, fi żmien li fiha jeħtieġ nitbedu mill-protagoniżmu tal-ħajja tagħna. Mhuwiex faċli nitbedu milli nkunu protagonisti, mhuwiex faċli. Dan iż-żmien il-ġdid huwa wkoll żmien ta' prova bla dubju. Ibda mit-tentazzjoni, umana ħafna bla dubju imma wkoll perikoluża ħafna, li nikkonservaw il-protagoniżmu tagħna. U xi kultant il-protagonista jkollu jiċċekken, ikollu jitbaxxa, jaċċetta li x-xjuħija tbaxxik bħala protagonista. Imma ssib mod ġdid kif tesprimi ruħek, mod ġdid kif tipparteċipa fil-familja, fis-soċjetà, fil-grupp ta' ħbiebek. U din il-kurżità li tiġi f'Pietru. U dan, jgħid Pietru meta jilmaħ lid-dixxiplu l-maħbub li kien miexi warahom, iddeffes imnieħrek fil-ħajja tal-oħrajn. Le, Ġesu jgħidlu oqgħod kwiet. Iva dan bil-fors irid joqgħod fit-triq tiegħi, għandu bil-fors għax jokkupa l-ispazju tiegħi, se jkun is-suċċessur tiegħi. Huma mistoqsijiet li ma jiswewx, li ma jgħinux, se jibqa' iżjed minni u jieħu posti. U tweġiba ta' Ġesu hi ċara u anki goffa. Inti x'inhi affarik, int ħu ħsieb ta' ħajtek, is-sitwazzjoni attwali tiegħek u tindaħalx fil-ħajja tal-oħrajn. Int imxi warajja. Dan iva importanti, il-mixja wara Ġesu, li nimxu wara Ġesu fil-ħajja u fil-mewt, fil-mart u fis-saħħa, fil-ħajja meta hemm il-ġid ta' tant suċċessi u fil-ħajja anki qiebsa b'tant momenti koroħ tal-waqa'. U meta aħna rridu nindaħlu fil-ħajja tal-oħrajn, Ġesu jweġibna, int x'inhu affarik, int imxi warajja. Sabiħa wisq. Aħna l-anzjani m'għandniex għax ngħiru għaż-żgħażagħ li qed isibu triqthom, li qed jeħdulna postna, li ħajtawlu iżjed minna.
Il-ġieħ tal-fedeltà tagħna li mħabba li ħlifna, il-fedeltà lejn il-mixja tal-fidi li hemm minnha, anki l-kundizzjonijiet li jiġu fuqna lejn tmiem ħajjitna huma dak li għalih jammirawna l-ġenerazzjonijiet ta' warajna u li minħabba fih il-mulej u tant grat lejna. Nitalmu t-triq ta' tluq, dan hu l-erf tal-anzjani. Imma nitilqu kif imiss, bid-bissima, nitalmu nitilqu fis-soċjetà, id fit mal-oħrajn. Il-ħajja tal-anzjan hija tluq, bil-mod il-mod, imma tluq ħieni. Għext ħajti, żammejt sħiħa fil-fidi tiegħi. Dan hu sabiħ meta anzjan jista' jgħid dan. Għext ħajti, din il-familja tiegħi, għext il-ħajja, din ebt imma milt il-ġid kollu. U dini l-paċi li tiġi, dan hu t-tluq tal-anzjan. Saħansitra, il-mixja li bil-forsi kollha toqgħod bidejha fuq żaqqa imma magħmula minn kontemplazzjoni emozzjonata u minn smigħ maħtuf mill-kelma tal-mulej. Bħal dik ta' Marija, oħt Lażru, issir l-aħjar parti ta' ħajjithom, tal-ħajja tagħna tal-anzjani. Jalla ħadd ma jeħdilna dan is-sem, qatt. Ejjew inħarsu lejn l-anzjani, inħarsu lejhom u ngħinuhom biex jistgħu jgħixu u jesprimu l-erf ta' ħajjithom. Biex jistgħu jagħtuna dak li għandhom sabiħ u tajjeb. Inħarsu lejhom, nisimgħuhom. U aħna l-anzjani, ejjew inħarsu lejn iż-żgħażagħ dejjem bid-bissima. Huma se jimxu t-triq, huma se jmexxu l-qudiem dak li aħna żrajna, anki dak li aħna ma żrajniex għax ma kellniex il-kuraġġ jew l-opportunità, huma se jmexxuh il-qudiem. Imma dejjem f'din ir-relazzjoni ta' reċiproċità. Anzjan ma jistax ikun ħieni mingħajr ma jħares lejn iż-żgħażagħ. U żgħażagħ ma jistgħux jimxu l-qudiem fil-ħajja mingħajr ma jħarsu lejn l-anzjani. Grazie.